Id-deċiżjoni li ttieħdet mill-Kumitat Eżekuttiv kienet deċiżjoni oħra importanti li permezz tagħha l-Partit Nazzjonalista jkun jista' joħroġ mill-perjodu ikraħ u diffiċli li sab ruħu fih. Hekk sostnew grupp ta' deputati tal-Partit Nazzjonalista f'żewġ stqarrijiet separati li ħarġu matul il-jum. Il-maġġoranza tad-deputati tal-Partit Nazzjonalista qalu li l-partit għandu bżonn nies b'idejat u karattri differenti li jiġu flimkien għall-aħjar ġid tal-partit. Huma ddeskrivew l-Adrian Delija bħala persuna li mhux denju ta' kap u qalu li l-Partit Nazzjonalista jinsab f'salib it-toroq. Id-deputati qalu li issa fil-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista li se jitlaqqa fil-31 ta' Lulju u l-ewwel ta' Awwissu kull kunsillier se jkollu ċans li jażel it-triq il quddiem għall-Partit Nazzjonalista. Dawn id-deputati qalu li huma għandhom fiduċja sħiħa fil-kunsillieri tal-Partit Nazzjonalista li jieħdu id-deċiżjoni li tant hemm bżonn bħalissa, deċiżjoni li twassal għal Partit Nazzjonalista mġedded post għal kulħadd u lest għat-testijiet elettorali li jmiss. Fl-istqarrija ntqal li din mhix deċiżjoni faċli, iżda hi deċiżjoni fl-interess kemm tal-partit kif ukoll tal-pajjiż. Dan huwa mument storiku għal Partit Nazzjonalista sostnew id-deputati tal-Partit Nazzjonalista, mument fejn flimkien nistgħu nibdew paġna ġdida, paġna li tpoġġi lil Partit Nazzjonalista fejn jixraqlu bħala partit kredibbli, partit organizzat, partit maqut, partit post tal kulħadd u fuq kollox partit determinat li jista' jerġa' jikseb l-appoġġ popolari tal-Maltin u l-Awċin. L-istqarrija temtajt li hekk jixraqlu l-Partit Nazzjonalista u hekk jixraqlu pajjiżna.